Inselmilkom, illum il-ħamis 12 ta' Novembru it-tifkira ta' San Ġosafat, Isqof u Martri. Nilqakom għal qudiesa Rożarju immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jgħidilna li s-saltna ta' Alla qiegħda fostna. Missierna, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Illum kif smajna qegħdin infakru l-Isqof Martri San Ġosafat, twieled fl-Ukrajina fl-1553 u ġie maqtul propju mhux il-bogħod mill-djoċesi tiegħu ta' Polok fil-Litwanja tal-lum l-Ukrajina, dawn it-territorji li kienu parti mill-Polonja l-kbira fi żmienu fl-1623. Kien iż-żmien meta uħud mill-Ortodossi minn ħutna l-insara iddeċidew wara l-Konċilju ta' Firenze li jarfu lil Papa bħala ir-Raj Suprem tal-Knisja, inkluż tagħhom. U Ġosafat li kien jismu Ġwanni Kuntsevich, meta ltaqa' ma' din ir-realtà minn Ortodoss sar Kattoliku imma żamm ma' tradizzjonijiet orjentali. Meta sar Isqof ta' Polok baqa' jaħdem bħalma kien għamel ġiġa fil-monasteru fejn kien, il-monasteru tal-Bażiljani, għall-għaqda bejn l-insara. Ġie maqtul minn folla nies wara li kien qaddes l-Ewkaristija u qatluh bix-xwabel u bil-pistoli ta' kien żmien u mbagħad wadbuh fix-xmara. Nitolbu ħafna bl-interċessjoni tiegħu ta' San Ġosafat biex aħna ma nibżgħux inħallsu l-prezz li l-mulej jitlobna għall-għaqda tal-Knisja. Fil-bidu ta' din il-qudiesa jew nitolbu maħfra l-Alla ta' kemm il-darba bil-kliem u bl-emil tagħna minflok ġibna l-għaqda, ġibna l-firda. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirijieti tiegħi, l-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġini, l-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Anqal mulej fil-Knisja tiegħek l-Ispirtu li bih imlejt lil San Ġosafat biex taħajtu għall-merħla tiegħek. U bit-talb tiegħu qawwina bl-istess Spirtu ħalli ma nsibuwix bitqina li aħna wkoll nagħtu ħajjitna għal ħutna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lil Filemon. Aziz, jiena fraħt ħafna u qawwejt qalbi bl-imħabba li għandek għaliex hija l-qlub tal-qaddisin strieħu fik. Għalhekk iktar milli nikmandak tagħmel li jeħtieġ,
kif nista' nagħmel buċċi minn quddiem fi Kristu, jiena nitolbok f'isem l-imħabba, jiena Pawlu, raġel xwejjaħ u issa priġunier ta' Kristu Ġesu, qiegħed nitolbok bil-ħerqa qalibni li jiena nissilt fil-ktajjen għall-Oneżimu, dak li darba lilek ma kien jiswilek għal xejn, imma li issa jiswilna kemm lili u kemm lilek. Jiena battulek lura lilu bħalli kieku batlek qalbi stess. Xtaqt kieku żammejtu miegħi biex kif jien fil-ħabsa l-Evanġelju idur bija minn flokok hu. Iżda ma rid nagħmel xejn mingħajr ma nara x'jidhirlek int, biex l-opra tajba tiegħek ma tkunx għamilta bil-fors, imma tkun ħirġa mill-qalb. Għandu mnejn li għalhekk u telaq minn miegħek għal ftit biex inti terġa' tiksbu lura għal dejjem, mhux iktar bħala l-sir, imma xi ħaġa iktar minn il-sir. Bħala ħok għażiż fuq kollox għalija, imma kemm iktar għalik skont id-dinja u skont il-mulej. Int mela, jekk inti qalb waħda miegħi, ilqu bħalli kieku kont jien. Jekk naqsek f'xi ħaġa jew jekk għandu jagħtik, ixħed kollox fuqi. Bidi stess qiegħed nikteb, jiena Pawlu inħallsek biex ma ngħidlekx li inti stess taf lilek innifsek lili. Iva hija, nitolbok, għamilli dan il-pjaċir mimħabba fil-mulej, serraħ li qalbi fi Kristu. Il-kelma tal-mulej. Ħieni minn falla ta' Ġakob issib l-għajnuna tiegħu. Ħieni minn falla ta' Ġakob issib l-għajnuna tiegħu. Il-mulej li jagħmel ħaq lill-maħqurin u jagħti l-ħobs lill-imġewħin. Il-mulej li jeħles lill-imjasrin. Ħieni minn falla ta' Ġakob issib l-għajnuna tiegħu. Il-mulej li jiftaħ għajnejn l-omja, il-mulej li jerfa' lill-milwijin, il-mulej li jħobb lill-ġusti, il-mulej li jħares lill-barrani. Ħieni minn falla ta' Ġakob issib l-għajnuna tiegħu. U li jżomm lill-iltim u lill-armla, imma lill-ħżiena iħarbtilhom triqathom. Il-mulej isaltan għal dejjem, Alla tiegħek Sion minn nisel għal nisel. Ħieni minn falla ta' Ġakob issib l-għajnuna tiegħu. Jiena id-dielja, intom il-frijaj jgħid il-mulej, min jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frott. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Il-glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien il-Fariżew staqsew lil Ġesu meta kienet se tiġi s-saltna ta' Alla. U weġibhom, is-saltna ta' Alla ma tiġix b'sinjali li jidhru, lanqas ħadd ma hu se jgħid araw hawn jew hemm għax araw is-saltna ta' Alla fostkom qiegħda. Lid-dixxipli tiegħu qalilhom għad jiġi żmien meta tkunu tixtiequ taraw jum wieħed minn żmien bil il-bniedem u ma tarawhx. U jgħidulkom araw hawnhu jew araw hemmu tmorrux, tiġrux warahom. Għax bħalma berqa tleħħ u tiddi minn tarfa l-ieħor tas-sema, hekk jidher bin il-bniedem nar il-jum tiegħu. Iżda qabel xejn u għandu jbati ħafna minn dan in-nisel u jkun miġħud minnu. Il-kelma tal-mulej. Ifħir lilek Kristu. Aħna nfakru lil San Ġosafat nifmu iżjed għaliex il-mulej jinsisti ħafna fuq ir-realtà kifra
li jkollu jbati minn nisel ta' żmienu u li jkun miċħud. Għaliex il-martri jgħixu f'ġisimhom dan l-istess proċess. Jagħtu ħajjithom imma jkun hemm min mhux biss iġalhom ibatu imma wkoll li jiġħduhom. Fihom fil-mewt tagħhom hemm din il-kontinwazzjoni ta' traġedja tal-umanità li tiġħad li tirreżisti lil Ġesu u lil minu tiegħu. Xi ħaġa oħra li nixtieq maqsam magħkom fid-dawl tal-Vanġelu tal-lum hija l-fatt li l-mulej jinsisti ħafna li l-miġja tiegħu nindunaw li waslet meta tasal, mhux qed jindilna li se tasal għada jew iktar tard illum ma nafux. Żgur li mhux se jkollna dubji fuqha u għalhekk min iwedna ħafna affarijiet li idħol magħna u salva żgur, idħol magħna u tara l-Alla u l-Madonni u ħafna nies li joħolqu gruppi magħhom għax minn għalihom qed tkellimhom il-Madonna jew ikellimhom il-qalb ta' Ġesu, tmorrux warahom. Għamlu pjaċir lilkom infuskom. Min ikellmu Ġesu jirrepeti l-klim tal-Vanġelu għax dak kollu li rrid jgħidilna Ġesu qiegħed fil-Kotba Mqazza. M'hemmx għalfejn jidher xi ħadd bravu qudiemna u jkellimna f'isem li mgħallem, jekk ikellimna f'isem li mgħallem, jirrepeti dak li hemm fl-Evanġelju. Għalhekk nitolbu l-Alla biex nippurifikaw ruħna minn ħafna superstizzjonijiet, ħafna għaċċadderijiet u għall-mirakli. Ejjew inkunu konkreti, nisemgħu il-kelma ta' Ġesu li l-Knisja tħabbrilna kuljum fil-quddiesa, kull nhar ta' Ħadd, fil-liturġija tal-kelma. U llum ukoll għandna l-faċilità li nsibu l-kelma ta' Alla fuq il-mezzi soċjali, fuq l-internet. Jiena nieħu pjaċir ninnota kemm nies għandhom aċċ għall-kelma ta' Alla l-Bibbja bil-Malti, issa għandna l-5 edizzjoni li qiegħda diġà available, disponibbli fl-idej. Kemm tkun ħaġa sabiħa li aħna nifhmu li s-saltna ta' Alla qiegħda fostna. M'hemmx għalfejn ikonna affarijiet spettakolari biex niltaqgħu mal-mulej. Wara kollox, jekk inti niltaqa' ma' xi ħadd li għandu bżonn l-għajnuna, dak huwa Ġesu għalik illum. L-interċessjoni ta' San Ġosafat jew nitolbu għal-Qudusija tiegħu il-Papa biex ikollu l-faraġġ tal-ubbidjenza u d-devozzjoni tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Bl-interċessjoni ta' San Ġosafat nitolbu għall-għaqda bejn il-knejjes. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Bl-interċessjoni ta' San Ġosafat nitolbu l-grazzja li aħna naħfru mill-qalb lil min jagħmlilna xi ħsara. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Bl-interċessjoni ta' San Ġosafat nitolbu għal ħutna morda bil-Covid, għal dawk kollha li qegħdin jaħdmu biex jipprevenu u jirrispondu għal din il-pandemija, għal frontliners, għat-tobba, nurses, għal dawk kollha li qegħdin jagħmlu ħilithom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Bl-interċessjoni ta' San Ġosafat nitolbu għal ħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex int ir-rajt tajjeb tiġborhom fuq spallejk u twassalhom għal mirat ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Bl-interċessjoni ta' San Ġosafat nitolbuk mulej li skont ir-rida tiegħek aħna lkoll nagħtu ħajjitna għall-aħwa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqat talb tagħna u bl-interċessjoni tal-Isqof u Martri San Ġosafat tatina li norbtu qalbna mar-rieda tiegħek bi Kristu Sidna. Amen.
Tolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-Knisja u għat-tiġijiet kollha tagħna. U Alla taħnina bla tarf sawwab il-barka tiegħek fuq dawn l-offerti. U wettaqna fil-fidi tiegħek li San Ġosafat stqarra sa bit-tixrid ta' demmu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għali San Ġosafat ħal martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-mejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dgħajjef. U ssaħħaħ lil min nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Amen. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu l-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smawiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej. Inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam. Tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Jekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Ninħabbru m-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxelda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Appostli, ma' San Ġosafat u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu
kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritin kif is-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu għal nagħtijak il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Somni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Atina mulej din il-mejda tas-sema timlina bl-ispirtu tal-qawwa u sliem biex fuq l-eżempju ta' San Ġosafat bil-qalb kollha nagħtu ħajjitna għal ġieħ u l-għaqda tal-Knisja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Qabżna ta' kuljum agħtina llum affrinna d-dubietna bħalma nafru lil menuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek kulli tritint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum affrinna dnubietna bħalma nafru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indima. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek kulli tritint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum affrinna dnubietna bħalma nafru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-dawl, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, kulli trid kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum għafrinna dnubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, kulli trid kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum għafrinna dnubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija, bi-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sieqa tal-mewt. سليم عليك ماريا بالجرازة مملية الملئ مياك إمبيركا أنت وسط النساء إمبيرك الفروت تالجفتيها جسوم Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sieqa tal-mewt. سليم عليك ماريا بالجرازة مملية الملئ مياك إمبيركا أنت وسط النساء إمبيرك الفروت تالجفتيها جسوم Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sieqa tal-mewt. سليم عليك ماريا بالجرازة مملية الملئ مياك إمبيركا أنت وسط النساء إمبيرك الفروت تالجفتيها جسوم Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sieqa tal-mewt. سليم عليك ماريا بالجرازة مملية الملئ مياك إمبيركا أنت وسط النساء إمبيرك الفروت تالجفتيها جسوم Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sieqa tal-mewt. سليم عليك ماريا بالجرازة مملية الملئ مياك إمبيركا أنت وسط النساء إمبيرك الفروت تالجفتيها جسوم Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sieqa tal-mewt. سليم عليك ماريا بالجرازة مملية الملئ مياك إمبيركا أنت وسط النساء إمبيرك الفروت تالجفتيها جسوم Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sieqa tal-mewt. Gloria lil-Missir u lil-Liben u lill-Spiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. سليم عليك سلطانة أم tal-ħnina ħajja ħlewa ta' matana slim għalik. Lilek ngħidu għaliex aħna turufnati u li tefa. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. E'mela avukata tagħna dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wardana turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek o ħanina, o pija, o helwa, Verġni Marija. Tlopalina għaddisom malla. Xikun jistħoqinna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti bis-smawit, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, kulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kull-jum għatina l-lum, għafrinna d-nobietna bħalma naħfru l-menuħati għalina u la daħannix fit-tiġrib izdeħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sieqa tal-mewt. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Hen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Hen għalina. Spiritu qaddis Alla. Hen għalina. Ġita qaddis Alla wieħed. Hen għalina. Imqazza Marija. Itlop għalina. Imqazza Alla. Itlop għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlop għalina. Ta' Kristu. Itlop għalina. Il-Knisja. Itlop għalina. Tal-ħnina. Itlop għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlop għalina. It-tama. Itlop għalina. Li żjed safja. Itlop għalina. Li żjed nadifa. Itlop għalina. Muxebba. Itlop għalina. Bla teba. Itlop għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlop għalina. Tal-aġeb. Itlop għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlop għalina. Ta' min ħalaqna. Itlop għalina. Ta' min salvana. Itlop għalina. Xebba kollu kaqal. Itlop għalina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlop għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlop għalina. Xebba kollok seta. Itlop għalina. Xebba kollok ħnina. Itlop għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlop għalina. Mera tal-qdusija. Itlop għalina. Tron tal-erf. Itlop għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlop għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlop għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlop għalina. Amara ta' kull tjiba. Itlop għalina. Warda mistika. Itlop għalina. Torri ta' David. Itlop għalina. Torri ta' Lavorju. Itlop għalina. Dar ta' Deb. Itlop għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlop għalina. Bib tas-sema. Itlop għalina. Kewkba ta' filgħodu. Itlop għalina. Saħħa tal-morda. Itlop għalina. Ken tal-midimbin. Itlop għalina. Faraġ tal-migranti. Itlop għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlop għalina. Għajnuna tal-insara.
Itlob għalina. Sultana tal-Anġli, Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki, Itlob għalina. Sultana tal-Profeti, Itlob għalina. Sultana tal-Apostli, Itlob għalina. Sultana tal-Martri, Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-Verġni, Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Afrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Malla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, u int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ hekk ikun. San Giuseppe ta' Qalb Safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. San Giosafat. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla l-Alla. għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
Bekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Min jixtieq jgħin lill-Knisja tkompli ħidmietha fis-soċjetà, mod speċjali fis-sitwazzjoni preżenti, huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Il-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni d-direttivi għal ħarsien tas-saħħa bl-użu tal-maskra, il-ħasil tal-idejn u d-distanza soċjali. Flimkien, inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għal dawk kollha fil-bżonn. Insellmilkom.